Fis-sigħat li għaddew il-Pulizija komplet bl-investigazzjonijiet tagħha dwar il-każ tat-Tarbija Kristjano li l-ġimgħa li għadda nstabet abbandunata f'parapett privat fi triq il-Pjonieri f'Buġibba. Dan kif il-Pulizija kellha l-opportunità tkompli titkellem mal-omm ta' 22 sena resident il-Qawra dwar dak li wassala biex tabbanduna lil-bina wara l-ħlas tiegħu. Jidher li l-omm għandha ċerti problemi li jridu jiġu indirizzati bl-għajnuna ta' Child Care Officers. Il-ġurnal Il-Nazzjoni rapporta li fil-fatt l-omm li diġà għandha tifel ta' madwar sena jidher li kienet qed tibża mit-trobbija tat-tieni wild u konvinta li mhix kapaċi trabbi żewġ ulied u abbandunat lil-bina appena twilet. Jirriżulta li l-omm kienet ilha b'dan il-wild mingħajr ma qalet xejn lill-familjari tagħha hekk kif jitħoss li hija abbandunata minnhom. Il-ġurnal żvela wkoll li l-omm għandha sieħeb barrani iżda qed tinsisti li lanqas dan ma kien jaf bitqala u kien identifikat mill-Pulizija u għad irid ikun mitkellem mill-investigaturi fil-waqt li għalissa mhux jitħalla jagħmel kuntatt mal-omm li għadha qed tinżamm mal-kura fl-isptar Mater Dei viċin it-Tarbija u fil-preżenza ta' Child Care Officer. In-Nazzjon kompla li l-Maġistrat Joe Mifsud qed jinsisti bil-qawwa li dan il-każ għandu jkun trattat bl-aktar mod uman possibbli u bl-iskop li l-omm tingħata l-għajnuna kollha possibbli biex tingħaqad ma' bina.